Triq il-Belt Valletta f'Ħallqormi hija waħda mis-sitt toroq residenzjali li jaqgħu taħt ir-responsabilità tal-Gvern ċentrali u għalhekk taħt Transport Malta li għadha fi stat ħażin ħafna. F'din it-triq jgħixu mal-120 familja. Triq il-Belt Valletta għad trid titwessaq fuq naħa waħda. Iżda minkejja li hemm qalqa li l-teħtieġ li tiġi esproprijata parti minnha biex din issir u dan ma hemmx problema mas-sit, l-awtoritajiet mhumiex jilqgħu l-appell tal-Kunsill Lokali ta' Ħallqormi. Is-Sindku ta' Ħallqormi Rożjan Kutajer qalet li f'Mejju li għadda kitbet lit Transport Malta dwar l-istat ta' din it-triq. Fiha l-Kunsill talab sabiex it-triq tingħata lejer tarmak sabiex jitnaqqas l-inkonvenjent lir-residenti. Iżda sal-lum 7 xhur wara Transport Malta ma wiġbitx. Minnaħa tiegħu il-kelliem ewlieni laburista Stefan Bontemmo semma l-iskema tal-Public-Private Partnership u qal li l-Gvern alloka somma ta' flus għal 33 kunsill lokali f'Malta u 10 kunsilli lokali Awċin. Bil-Gvern joħroġ 30% tal-ispiża lil kunsilli Maltin u 50% lil Awċin. Sissa il-Gvern ħareġ biss kważi 3 miljun euro lil dawn il-kunsilli.